Dan il-programm qed jitwassal lilkom minn Knorr, Lembrand, Maggi, Golden Harvest, Petrolea, Cirio u Fitwen. Nilqakom ġewwa l-kċina tiegħi dil-darba għal programm ieħor What's for Dinner with Manuel. Il-ġimgħa li għaddiet lajt ħafna ħafna kummenti fuq dak il-ħelu li għamilna jum San Valentino kif ukoll il-Karnival. Jiena apposta kont qed ninkikom fl-aħħar tal-programm induq din u nduq dak. Ħallinkom id-dar tippruvaw riċetti u hekk għamiltu u kelli ħafna kummenti pożittivi. Prosit immens. Lura l-programm ieħor illum għandna ikel veġitarjana ngħid riċetti verament tajbin għalikom, imma qabel nixtieq ngħidilkom x'inhi it-televoting question tal-lum. Illum se nkunu qegħdin nerġa' nużaw iċ-ċiċri fid-dieta veġitarjana jidlu ħafna. U nixtieq insaqsikom, iċ-chickpeas, iċ-ċiċri, għandhom olja fil, għandhom kwantità kbira ta' proteina, vitamina A jew xaħam. Risposta fuq 506-1516 u koll SMS jiswa 58 cents. Tistgħu tirpu dawn ir-rigali. Hamper bil-prodotti tal-ikel, rigal mingħand Marion Mizzi bħala voucher kif ukoll ikla l żewġ persuni mingħand Shakina Restaurant valuta 30 euro. Dak huwa ir-rigal għal televoting question illum. Chickpeas x'għandhom kwantità kbira ta' proteina, vitamina A jew inkella xaħam. Faċli din, ta' faċli ħafna. Naħseb xiri ngħidilkom x'san sajru illum fil-programm, programm vegetarian, mela ħanaraw x'san sajru. Għandi ricotta and chickpea pie with walnuts, torta minha bl-ricotta, għandna iċ-ċiċri u l-ġews u wkoll naqra feta cheese u spinaċi. Tieni riċetta għandna fritters ta' zucchini u sa nagħmlu dip bil-yogurt u naqra nagħnieħ, vurdiri pulpetti tal-arabali. U l-aħħar riċetta għandna vegetable spring rolls with a chili dip. Ħanamlu spring rolls imma mhux sanaqluhom, sanamluhom b'differenza għax għandi wonton wrappers tar-ross apposta. Riċetta wkoll healthy. Dokum għal tliet riċetti li jiena għandilkom illum, tinsewx għandna l-website aceentertainment.com fejn tistgħu ssibu ir-riċetti kollha, issibu l-programm on demand hemmhekk ukoll u tinsewx il-Facebook page tagħna. What's for dinner question mark with Manuel. Hemmhekk fejn isibu it-tratt tal-platt partikolari fuq isibu recipe link għafsu fuqha u hemmhekk tistgħu titlu fil-website mill-ewwel fejn isib ir-riċetta. Naħseb jien sanqum u ħanibda l-ewwel riċetta tal-lum. U l-ewwel riċetta hija dik it-torta fonda mimija bl-irkotta għandna l-ġews. Fil-fatt, ħanibda billi insaħħan taġin fuq in-nar u ħanżid tikka żejt. Iżda kulma se nagħmel ħanaqli il-basla flimkien ma' ftit tehom. Mela, it-taġin diġà kien sħun, ħanitfgħu għandna basla u wisu erba' sinnit tehom jew tlieta imqattajn. Ħansajruhom hemmhekk fuq in-nar. Sada tant ħanibdew nagħmlu it-taħlita tal-milju wkoll. Hawnhekk għandi 700 gramma ricotta ta' Malta, ricotta friska. Ma nixtiex nuża ricotta ta' barra nara wis soft wis radba għal din ir-riċetta. Ovvjament meta nagħmlu torta importanti ma xxarrabx l-aġina. Mela nħawad ftit hawnhekk. Mela, ma di taħlita ħanżidu wkoll l-irkotta, ħanżidu il-feta cheese. Mela, ma 700 gramma irkotta, ħanżid 150 gramma feta cheese. I'm just going to crumble. Naħsel idejja. Mela. Ħankomplu din ir-riċetta, fil-fatt il-basla
da sir fuq in-nar. Ħanżidu wkoll isu kuċċarina rosemary imqatta frisk. Mela għandna l-irkotta, għandna wkoll il-feta cheese, għandna 100 gramma ġews, ovvjament ħanżidu bżar u melħ. Iżżidx żejjed melħ, għax ovvjament il-feta cheese ikollna naqra milħa. Issa ħanżidu wkoll mal-basla naqra spinaċi, tagħmlux spinaċi żejjed. Ovvjament din m'għandniex għalfejn insajruha ħafna, just needs to wilt. U ħanħallu għas-sir hemmhekk. Mat-taħlita wkoll ħanżid klet bajdiet, dawk daħlu hemmhekk l-aħħar waħda. Ħanuża l-istess. Nħawdu kifat ispinaċi kull ma bżonn some wilting, ma nix għalfejn id-dum iż-żejjed. Mela, kellna l-irkotta, kellna wkoll il-feta cheese, il-ġews, il-bajt, bżar u melħ, u ħanħawdu kollox flimkien. Issa l-irkotta biex ma xxarrablek xlaġin, importanti li tagħmlu hekk ara. Kull ma għamilt, ħallejt l-irkotta ġo passatur għal xi nofsija biex joħroġ l-ilma li jkun ġo fiha, vudri biex ma tqattar x'imbagħad once li nagħmlu t-torta. Mela, bżaru melħ tfajna il-bajt, kellna l-ġews, il-feta cheese u l-lesti kważi. Ispinaċi l-esta ħanniħa minn fuq in-nar u ssejr hawnhekk ġo torta. Riċetta verament sempliċi. Kellna t-tewm, il-basal, rosemary u ovvjament tfajna wkoll issa ispinaċi. Full mili lest. Mela, ħan komplu. Kull ma rridu nagħmlu, jien hawnhekk preparajt l-aġina, il-programm huwa wisq qasir biex noqgħod naħli l-ħin kollu biex nagħmel kull proċess ta' kull riċetta. Imma santikom ir-riċetta tal-aġina, jien użajt 350 gramma aġina qed iq plain. Tfajt 100 gramma butir ta' blamelħ, għamil tejsa bread crumbs naqra melħ u kull niskata melħ u ovvjament qaqqatta b'naqra ilma kiesaħ. U jien hawnhekk kelli biżejjed aġina biex nagħmel il-qiegħ u l-ġnub ta' din il-spring foamtin u għandi wkoll hawnhekk aġina miftuħa l-esta għall-wiċċ. Mela, nerġa' ntikom ir-riċetta. 350 gramma plain flour, 100 gramma butir ta' blamelħ, jew inkella bil-melħ tista' li tagħmlu li tridu, wkoll żitt naqra melħ mal-aġina. L-aġina ġi tiżidilha naqra melħ għall-aġina tat-torti, u mbagħad biex naqgħada ilma kiesaħ. Issa din sejra għaw ġew porta verament tajba. Nifirxu it-taħlita. Tinsew xi importanti kif għattilkom li l-irkotta nagħmlu ġo passatur biex dik il-kwantità ta' ilma li forsi joħroġ minna joħroġ qabel nitfawha ġo torta. Ikja l-esta. Hawnhekk għandi pinsel bajt imħabbat għandellek ftit il-ġemp tal-aġina. Ovvjament biex weħħilt l-aġina wkoll mal-forma dellek ta' b'naqra butir, ħannaqbad l-aġina tal-wiċċ u ndeffisha
nafsu. Issa, għanaqta iż-żejjed. Iżda din sejra ġol forn fuq temperatura ta' 200 degrees Celsius għandha bżonn qisu bejn 35-45 minuta. Importantissimo, ok? Issa, nista' nagħmel ħannaqbad u nagħmel disin qed inniżel l-għaġina. Inti naqra ta' disin. Din lesta indelku l-witch, naqra ġunġlilek ċidu fil-witch u din sejra ġol forn mela 200 degrees Celsius għal bejn 35 minuta u 45 minuta. Lesti biex nippreparaw it-tieni riċetta. It-torta daħħalni għal ġol forn u sakemm jispiċċa l-programm dik sa tkun lesta. Għandna dik it-torta bl-irkotta, bil-ġew, spinaċi, l-feta cheese. Ħanibdew it-tieni riċetta, iż-żukkini fritters. Issa hawnhekk kien għandi 750 gramma żukkini. Mhux dawn biss, hawnhekk għandi bowl kważi nofs mimli wkoll. Jien preparajt ftit. Issa ż-żukkini rridu nagħmlu nigrejtjawha, nitfgħuha ftit melħ u nħalluha biex tqattar għal 10 minuti kwarta. Insib li da ż-żukkini ta' barra jkollu inqas ilma vudi ma joħroġ daqshekk. Kull ma sa nagħmel sa nħokk iż-żukkini. Għal din riċetta għandna bżonn 750 gramma żukkini. Għandna wkoll il-parmigiano, is-sweet corn, 30 gramma tqiq, naqra tewm u għandna wkoll bajda mħabta. Mela, qegħdin inħokku hawnhekk iż-żukkini verament faċli. Hekk għandek xi food processor tista' tużaw imma faċli ħafna biex minħokku iż-żukkini b'waħda minn dawn. Mela, ħa nurikom xi rridu nagħmlu. Mela, hawnhekk kien għandi passatur. L-idea għadin, ħanitfa iż-żukkini ġo passatur. Ħanitfa z-żejjed ukoll li għaw fuq il-chopping board. Ħanżidu naqra melħ, inħawduh u rridu nħalluh iqattar għal 10 minuti. Wara dok l-10 minuti nafsu sew biex joħroġ il-kwantità ta' ilma. Kif għad dan mhux se jkollu dik il-kwantità kbira ta' ilma. Mela, ħanek sa nagħmlu ħa ngħadu għal ftit minuti ta' riklami, dan sa nħallih joqgħod u nkomplu iż-żukkini fritters. Ibqgħu hemm. Frozen vegetables, għażla tal-aqwa ħxejjex mill-aktar raba naturali fl-Ewropa. Imqaxxar, maħsulu friżat, ftit sigħat wara li jinqata. B'hekk tgawdi mill-ogħla kwalità u li tjabtomha bħalli kieku frisk. Emborg, għażla vasta ta' ħxejjex, issa varjetà ikbar minn qatt qabel. Tipjak twassallek varjetà ta' croutons b'tobiet klassiċi jew mħawra. Kollha magħmula mill-aqwa ingredjenti naturali. Għal dik it-tuma tassew appetituża. Għażel Tipjak. Tipjak, ir-riċetta kollox. New from Monte. Monte Crunchy. Rich, delicious milk chocolate and hazelnut cream with new crispy clusters. The new Monte Crunchy. Monte with a crunch. Philadelphia. Love its fresh and creamy taste for a delicious breakfast. Philadelphia. Love life. It's delicious. Green Valley. Green Valley. Yeah, the sun always shines in Green Valley. Green Valley. Ooh, Green Valley. Yeah, the sun always shines in Green Valley. Kissed by the sun. Delicious chicken and breadcrumbs.
our land. Washed over softly by pure Atlantic rain, Ireland is lush and green and simply made for butter. Generations of Kerrygold farmers have grazed their cows here on grass. And this lush grass gives us the great tasting butter that we call Kerrygold. Kerrygold, pure Irish butter. Also available in softer butter. Hi, I'm Barney. Grab on. I need your help navigating. Introducing Barney, a sponge snack made with ingredients like wheat, chocolate and eggs. Keep the adventure going with Barney. These are no ordinary cookies. These are the famous American-style chocolate chip cookies, baked to perfection for that unique taste and texture. Made with 37% chocolate chips. Merba, chocolate chip cookies. Available in apple pie, brownie, white chocolate and cranberry, rainbow, triple chocolate, chocolate filled, and chocolate chip cookies. There was once a town where tenderness levels were running low. When a lilac cow appeared with a crate full of tender alpine milk chocolate. Soon, hugging in public tripled, and the Martinson twins spoke again after 50 years. Milka. Dare to be tender. Milka's delicious chocolate perfectly combined with the world's favourite Oreo cookie. Tim, now mill aside like a fight, okay? Għedin taraw l-ura l-program ed nafas il-zukkini biex naqla il-kwantita ta' ilma li kollu fiħ. Taqqu għal-est? Dik importanti għax waqt it-tissir ma jissirux sewek ikunu mimlin bil-ilma. Mela, ħan komplu din il-riċetta, ħan saħħan taġen fuq il-nar, ħalli kun l-est. Biex nkunu nistgħu naqlu dawn iż-zucchini fritters, mela għandna bżonn dawn l-ingredienti. Ħanżidu 30 gramma tqiq plain, għandna 40 gramma parmigiano maħkuk, bajda imħabta, naqra bżar, tinsewx melħ diġa tfajna, so mhux sa nżidu iktar. Ok, ħanżid ukoll għandi l-garlic crusher u ħanżid isu żewġ sinnit tom, tliet sinnit tom, tiegħi vera minn żgħar ħan itfa' erba. Ok? Ħanżid ukoll għandi ċajfs friski hawnhekk jien illum. Nisnippjawhom. Dan se jagħmlu tajjeb. Mela, ħanqatta' iċ-ċajfs. Inħawad kollox flimkien u nistgħu ngħidu li ż-zucchini fritters sa jkunu lesti. Once li nħawad nibdew naqluhom u nagħmlu il-yogurt dip.
Alla, chives, let's see. Dog dihlin. Nara zeyt. Fittajin. U dawn lesti. Nħawdu kollox flimkien sew. U ħanibdew naqlu iż-zucchini fritters. U jiena hawnhekk qed naqli dawn iż-zucchini fritters. Ftit żejt ġo taġen. Mounds minn dawn. U dawn ġo taġen. Issa tista' tagħmel żewġ affarijiet. Tistgħu jekk tridu tibdihom ġo taġen. U tispiċċawhom ġol l-forn. Għal min qed jarani mis sweet corn. Qabel insejt ngħidilkom li jintfajt bozzar sweet corn ukoll magħhom dawn iż-zucchini fritters. Insejthom fuq il-mejda u malħaġġ tfajthom dak il-ħin stess. Ok, baxxilhom ftit. Issa sa dattant ħankun qed nagħmel il-yogurt dip li sa nservu magħhom. Hawnhekk għandi ftit Greek yogurt. Zidu naqra bżar, naqra melħ, il-mera tal-umija, u nixtien narikom ukoll kif inżommu in-nanieħ u l-ħwawar friski. Panna nieħ hawnhekk, taf meta tixtieħġu dik il-kontejner ikun isud nofsu mejjet kultant, għamlu ħuġu l-ilma, ok? Ġo ilma kiesa u itfa' ħuġu l-friġġ. Hija l-verità meta nixtuħ ikun jistgħu mitlu jistgħu nofsu mejjet u nerġgħu intuħ il-ħajja. Issa inneħħu bwera nqattgħu naqra. U dan sejjer ma' dip u verament huwa dip tajjeb. Hekk ċidu tista' żżidu wkoll xi sinna tomi mqatta fina. Mara bżar melħ, il-meraq tal-lumija u naqra nagħnieh. U dak huwa lest. Ħa naraw iż-zucchini fritters. Qegħdin tarawhom. Tatux każ jekk toħroġ xi biċċa għax jekk tafassa mal-oħrajn terġa' tmur posta. Mala zucchini fritters bis-sweet corn u fadal riċetta waħda biss. Mela, bdejna bit-torta li jeda fil-forn, għanna zucchini fritters u kull ma jonqos għall-ikla vegetarjana sa nkunu qegħdin nagħmlu spring rolls b'taħlita ta' ħaxix imma di darba mhux sa naqluhom sa nużaw ir-rice wonton wrappers li verament huma tajbin u komdi biex tużomhom. Mela ħa ngħaddu biex nippreparaw għar-riċetta li jmiss. Biex nispiċċaw u nibdew, insomma, nibdew u nispiċċaw l-aħħar riċetta li hija il-vegetarian spring rolls. Imma kif għatilkom, mhux sa nkunu qegħdin naqluhom, ħa nużaw ir-rice wrappers. Issa nurikom iktar tard kif nagħmluhom. Ħa nibdew bil-mili. Fil-fatt ħa nsaħħan taġin fuq in-nar u ħa naqli b'naqra sesame oil għal din ir-riċetta. Kont se nagħmel spring rolls normali fejn naqluhom ġo żejt, imma tli ħa nurikom xi ħaġa differenti. Mela ħa nżidu naqra sesame oil, ġo taġen, u nibdew naqlu dawn l-ingredienti flimkien. Issa din ir-riċetta tista' tħalli kollox nejjek trid, għax titrilment dawn l-ingredienti kollha nistgħu niklhom nejjin. Jien ħa naqlihom dik in-naqra imma llum. Mela, ħa nżidu hawnhekk għandna ftit tehom, ħa nużaw kuċċarina, ovvjament din hija stir fry rridu nsajruha malaj. Ħa nżid ukoll għandi chili aħdar.
għan ħawa don ftit. Qed nismagħhom diġà? All right. Għan zita unek il-komplement tal-ingredienti. Għanna. Karrotta. Sonnerija, insomma, mqatta. U għanna wkoll bżar kolorit aħmar. U għan sajrom vera ftit. Important li kollok il-ħaxix kollu mqatta bil-lest kif għandi jien. Għan użaw wkoll il-faqih, għanna spring onions u għanna wkoll il-bean sprouts. Bean shoots, sorry. Kif għatilkom riċetta ta' malajr, mux san sajruwa għal-tul ta' ħin. Mela ħan nibdew naqra ta' stir fry għal dawn il-spring rolls. Mela, kif għatilkom, nispik għalkom ftit fuq il-wrappers, dawn huma rice noodle wrappers li namlu inxarbuhom ġo naqra mis-sħun għal xi 10-15 sekonda biex tirtab. Mbagħad nimlewhom, nirrumblawhom u nagħlquhom u verament jiġu żbir. Inti tkun tista' tara dawk l-ingredjenti li hemm ġo fihom għax jiġu ftit trasparenti. Mela ħan żidu il-faqih u spring onion. U l-aħħar ħin inżidu il-bean shoots. Nsajru għom ftit. Issa li sa nżidu kol għal din ir-riċetta hija illum ma tfajċ ginger jew lemon grass jew xi tomit partikolari. Fil-fatt hawnhekk għandi a ginger and lemon flavor pot u ħan nżid din stess. Mela, lemon and ginger grass. Sorry, ginger and lemon grass. Għata bil-kontra. Għan zijt u kol kuċċarina soy sauce u kuċċarina sweet chili sauce biex ovvjament tejn li dik tinħal. Għawdu kollox flimkien. Ovvjament importanti li l-flavor pot tinħal. Triħat fuq. Fil-fatt permezz tal chili sauce u soy sauce nistgħu ngħidu li dik il-flavor pot inħallet u din hija l-esta. Mela, nistan neħu din minnu, ħan zidu il-bean shoots u ħan orikom kif namlu xi waħda jew tnejn biss. Verament riħa tfuħaw. Mela, għandna bżonn namlu hekk ara, ħan neqleb. Mela, naqbdu din ir-wrap u ndefsuha ġo naqra mis-sħun u din sa naraw li tibda tirtab. Sadattant ħanġib marfa. Issa hawnhekk għandi ftit kitchen roll li sa nagħmel se din tibda tirtab ħan neħil il-mażejjed. Fil-fatt, dikki. Tiġi trasparenti. Ħan naqbad il-mili. U nagħmlu spring rolls. Ħan nagħlqu dal-ġemp. Ħan nagħlqu dal-ġemp. U hawnhekk
on thy spring rolls. Dintarawom, hanari komohra, hanjib plat, somma, ma nixxin, ħan irik sanamil, jina rritkom kif namluhom, wasal il-ħin biex nispiċċa l-program. Sada tant jien san kunet nimla ftit u nirikom li kell kollu lest li sajjar nilhom. Illum kienet Vegetarian Night, ok? Ftit moment ta' pubbliċità u lura biex nispiċċa l-program. Discover Balsan. Discover Choco Leibniz. A delightful combination of sumptuously smooth continental chocolate and our original Balsan all butter biscuit. It's an incredibly delicious chocolate indulgence. Balsan. Discovering the exceptional. L-orienta. Id-ditta Star ila l-aktar minn 50 sena fis-suq u tipproduċi prodotti mingħajr preservattivi u kuluri artifiċjali. Għandhom selezzjoni ta' brodi b'tomi differenti bħal verdure, manzo u karne misto. Li jista' jintuża bħala brodu jew miżjud bħala stok ma' riċetti varji bħal risotto u tlazi. Issibu l-kol il-granules u d-dadi, verżjoni ta' melħ imnaqqas. Prodotti Star għandhom toma bnina u ġenwina. Star, l-akbar ħabib fil-kċina tiegħek. A selection of the finest seeds come together in a loaf baked traditionally by Golden Harvest. The multi-seed loaf by Golden Harvest. The authentic taste of Italy is here for you. Cheerio, authentically Italian since 1856. Sales ta' 70% għand Petrolea hawnhekk għandek il-stainless steel cake knife minn 13.79 għal 7.90 €. Il-pizza wheel minn 6.50 għal 3.50 €. Għandek ukoll il-miżin bil-bowl minn 30.20 € għal 18 €. Kif ukoll is-set skieken minn 24.90 għal 14 €. Petrolea, best brands, best value. Come down there, sales ta' 70% għand Petrolea da' tray tal-injam minn 19.82 € għal 11.50 €. Thermos Flask minn 7.85 € għal 5 €. Tray ta' stainless steel minn 27.51 € għal 15 €. Kif ukoll Pyrex trays tal-form minn 14.10 € għal 11 €. Sale għand Petrolea, best brands, best value. Vera, thank you. Nella tajt mi lift. Għax kiko ma kienx ħajn nixxi li nagħmilha waħdi. Inti kollok bżonn naqbad u għajdi. Imma nġib l-aħħar basket ta' ġejna. Mingħand l-orjenta. Kif tafu, jien biddit l-istil tal-ħajja tiegħi. U llum ikel bnin u tajjeb għal saħħti kif ukoll nagħmel eżerċizzju regolari. Dejjem infittex riċett innovattivi u faċli u dan il-prodott ġdid tal-Maggi sar parti mill-ikla tiegħi ta' kuljum. Il-Maggi So Tender hija innovazzjoni kif inti sajjar it-tiġiġ. Maggi So Tender huwa prodott ġdid biex isajjar it-tiġiġ ġo din il-karta speċjali bil-ħwawar. Ideali għax mingħajr żejt, faċli biex isajjar u toma vera tajba. Jekk qed tfittex ikla tajba saħħtek, uża l-Maggi So Tender.
Allura biex nispiċċaw il-programm hawnhekk għandna r-riċetti vegetarjani li jien preparajtilkom ilhom. Tinstgħu ġiet il-voting question 5061516 bi risposta tajba iċ-ċiċi x'fihom? Ħafna proteina, ħafna vitamina A jew inkella ħafna xaħam. Tistgħu tirbu dak ir-rigali il-ħampi b'dawk ir-rigali mela ikla minn għand Chuckina Restaurant, voucher minn għand Marion Mizzi u dawk il-prodotti tal-ikel. Jiena hawnhekk għandi t-tort tal-esta għaliex hi tajba, jien tajt biċċa hawnhekk biex intkom tistgħu tarawha. Għanna t-torta b'rikotta, feta cheese, għanna ċiċri, il-ġews u naqra spinaċi. Hawnhekk għandi portion hemmhekk għara kemmi tajba. Torta fonda kif inħobb nagħmelha jien. U ddiem hemm ukoll il-zucchini fritters u għamilna dak il-yogurt hemmhekk binna nieħ il-mera tal-lumi hemm din għara zucchini fritters bil-sweet corn. U b'dak il-yogurt dressing fil-ġem. U l-aħħar platt hawnhekk għandna dawk is-spring rolls mhux moqlijin għax użajna il-rice wonton wrappers li xarrabna u verament huma tajbin għand dawk il-ħaxix ukoll tista' wkoll tużawhom nejjin wurdi kollox li użajt fihom jista' jien tiekol nejn m'għandekx għalfejn tagħmel dak is-stir fry msajjar. Dawk huma r-riċetti tiegħi lhom isibuhom fuq il-Facebook page tiegħi Wasp for Dinner question mark with Manuel kif ukoll il-website uffiċjali tal-program. aceline-entertainment.com Tinsewx fuq il-Facebook page issibu recipe links għastu fuq il-link u tiħok dirett għal fuq il-website tagħna. Dak kollox għallum programm ieħor għadda qed nipprova nagħmel tema minn ġimgħa l-oħra mela l-ġimgħa li għaddiet kellna dawk il-riċetti tal-Valentine's Day jew inkella l-Carnival u llum dedikajt il-programm għar-riċetti vegetarjani. Nisper li ħadd tippjaċċi bil-programm. Jien nerġa' nintaqa' magħkom il-ġimgħa d-dieħla għal programm ieħor What's for Dinner. Ovvjament miegħi u magħkom. Ciao ciao. Dan il-programm twassal lilkom minn Lembrand, Maggi, Golden Harvest, Petrolea, Dececo u Fitwell.